Għall-ewwel darba superintendent ta' saħħa pubblika ħadet pożizzjoni ċara rigward l-avvenimenti tal-massa. Dan hekk kif f'komunikat uffiċjali il-professur Charmaine Gauci saħqet illi mhijiex favur illi jiġu organizzati attivitajiet tal-massa jew kwalunkwe avveniment ieħor. Dan għaliex jekk f'avveniment partikolari jkun hemm tixrid ta' COVID-19 hemm il-possibilità li jkun hemm impatt qawwi fis-sistema tas-saħħa ġala darba t-tixrid tal-virus ikun wieħed sostanzjali. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija faħret din id-dikjarazzjoni ta' Professur Gauci fejn saħħu illi kif spjegat istess avvenimenti tal-massa organizzati f'dan il-perjodu jaf ikollhom konsegwenzi devastanti għal pajjiżna bir-riskju illi s-sistema tas-saħħa lokali titlef il-kontroll fuq il-pandemija. It-Tobbas arrew id-diżappunt tagħhom lejn il-Ministeru għat-Turiżmu li bis-sosten tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Robert Abela iddeċidew illi jinjoraw l-appelli tas-Superintendent tas-Saħħa u għadhom ma kkanċellawx uffiċjalment l-avvenimenti tal-massa illi qed ipoġġu liċ-ċittadini f'riskju estrem. L-Assoċjazzjoni Medika insistiet illi dawk kollha li qed jieħdu din id-deċiżjoni għandhom jagħmlu eżami tal-kuxjenza dwar il-ħsara li qed jagħmlu lill-poplu Malti wawċi kemm fiżikament kif ukoll ekonomikament. Sa issa, il-Gvern għadu qed ifarfar ir-responsabilità fuq l-organizzaturi fejn fost oħrajn avvenimenti varji inkluż festini tal-praċett jew tiġijiet għandhom ikollhom ħinhom ridott kemm jista' jkun b'mod speċjali jekk l-avveniment ikun organizzat ġewwa. L-organizzaturi għandhom jiċċekkjaw it-temperatura tal-mistiedna u għandhom ukoll jipprovdu marki viżibbli barra s-sala bil-għan li tinżamm 2 metri distanza huma u deħlin. Ta' fil-waqt li il-mistiedna ma jistgħux iqummu għal xarba mal-bar mal-mejda tal-ikel tal-buffet jew jisservew finger food. Minflok għandhom jitqiegħdu fuq imwejjed fi gruppi ta' 10 persuni bil-waiters iservulhom kemm ix-xarbiet kif ukoll il-platt tal-ikel bil-porzjon tagħhom. Intant, għall-avvenimenti li jkollhom aktar minn 100 mistieden, inkluż parties jew saħansitra tteċ, l-organizzaturi għandhom jieħdu ħsieb illi jkun hemm diżinfettazzjoni kontinwa kif ukoll għandu jkun hemm protokoll serju ġala darba xi ħadd mill-mistiedna jiżviluppa sintomi waqt li jkun qed jattendi l-avveniment. Mhux hekk biss, iżda l-organizzatur irid jiftiem kemm mal-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll mal-uffiċjali tas-sigurtà sabiex jinstab post sikur u ta' iżolament għal persuna li tiżviluppa xi sintomi jew saħansitra toħroġ illi hija pożittiva waqt illi tkun preżenti.